Mill-24 ta' Mejju r-ristoranti se jkunu jistgħu jibqa' miftuħin sa nofs il-lejl, iżda l-limitu ta' persuni fuq kull mejda jibqa' 4. Sa issa ebda data għal meta se jibdew jingħataw il-vouchers, fuq il-bajjiet jistgħu jitneħew il-maskri fil-waqt li l-probabilità kbira il-festi din is-sena se jerġgħu ma jsirux. Dawn huma biss ftit mill-miżuri li tħabbru fil-konferenza tal-ħamis mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne illi ħabbar li mill-24 ta' Mejju se jiftħu l-pools strettament tal-lawm. Se jiftħu l-gyms imma mingħajr klassijiet, se jiftħu d-day centers tal-anzjani u persuni b'diżabilità li issa ilhom ix-xhur magħluqin u ristoranti u l-snack bars ikollhom il-ħin tal-ftuħ tagħhom estiż għal nofs il-lejl. Biex mill-1 ta' Ġunju jibdew it-tiġijiet b'mod ristrett għal 100 persuna ġewwa jew 300 persuna fuq barra. Dakinhar jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom ukoll l-iskejjel tal-Ingliż. Il-barijiet u l-każini madankollu iridu jistennew sas-7 ta' Ġunju biex jerġgħu jiftħu għall-klijenti tagħhom. Dakinhar ukoll jiftħu ċ-ċinemas u t-teatri, l-istabbilimenti tal-gaming u l-betting u r-ristoranti u l-barijiet jaraw in-numru massimu ta' persuni fuq mejda waħda jitla' l 6. Sa issa l-Gvern għadu m'għandux pjan dwar meta se jkunu qed jinħarġu il-vouchers u l-Ministru lanqas ma ta' dettalji dwar kif se jkunu maqsumin il-vouchers bejn stabbilimenti tal-ikel u negozji oħrajn. Chris Fearne qal li rilassament imħabbar jista' jseħħ biss jekk in-numru ta' każijiet ta' COVID li qed jiġu reġistrati f'pajjiżna jibqgħu baxxi. Madwar id-dinja bħalissa il-pandemija għadha għaddejja. Fost ir-rilassament ta' miżuri li kienu mħabbra hemm l-ilbis tal-maskra fuq il-bajjiet. Huwa ċar, xjentifikament huwa ċar illi maskra li tkun imxarba ma taħdimx. Jiġifieri jekk inti ħaxxarrab il-maskra issek minn tilbes maskra xejn. U allura waqt li rakkomandazzjoni tibqa' li wieħed jilbes il-maskra kullimkien u waqt li f'postijiet pubbliċi ħatibqa' enforzabbli bil-liġi fuq il-bajjiet fejn wieħed imur biex jom għalkemm tibqa' rakkomandazzjoni li wieħed jilbes il-maskra mhux se tkun enforzabbli bil-liġi. Minkejja diversi miżuri li ħabar il-Ministru Chris Fearne ma kien hemm l-ebda tibdil fin-numru massimu ta' nies fuq barra. Dan ifisser li sa issa gruppi ta' aktar minn 4 persuni flimkien fuq barra mhumiex permessi u numru massimu ta' households flimkien fuq ġewwa jibqa' dak ta' 4. U hekk kif pajjiżna qed iħares lejn ftuħ mill-ġdid tat-turiżmu mill-1 ta' Ġunju, Net News staqsa lil Chris Fearne għaliex pajjiżna ma marx għal mudell li qed juża Ċipru li se jkun qed jiftaħ it-turiżmu tiegħu b'mod immedjat minn nhar it-Tnejn. Iżda biex ikunu aktar siguri dan se jsir biss għal dawk il-persuni li huma mlaqma b'mod sħiħ. Dwar dan, il-Ministru qal li Malta qed timxi mal-mudell Ewropew. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Chris Fearne kien ċar ukoll li l-festi f'Ġunju mhux se jsiru bil-mod tradizzjonali, madankollu mistoqsi kun speċifiku dwar festi oħra fis-sajf u dwar attivitajiet tal-massa magħrufa li jsiru f'pajjiżna tul ix-xhur sajfin, Fearne evita milli wieġeb. F'dawn il-ġranet nkunu qegħdin nitkellmu mal-stakeholders, inkluż mal-Kurja, għax huwa ċar illi speċjalment fl-ewwel ġimgħat tas-sajf, il-festi kif nafuhom sa sentejn ilu fejn ikonna l-marċijiet u jkollna ħafna nies li qegħdin jinġabru flimkien ma jistgħux isiru b'mod sigur. U allura iva ħankunu qegħdin niddiskutu mal-stakeholders kollha kif irridu nipproċedu mbagħad għal ġimgħat ta' wara. Intant mistoqsija dwar is-sitwazzjoni tal-varjanti f'pajjiżna, Superintendent Charmaine Gauci qalet li n-numru ta' każijiet tal-varjant Brażiljan issa tela għal 20. Jekk inħarsu li t-total ta' każijiet ta' varjanti li għandna sissa bħalma tafu l-maġġor parti huma tal-UK variant fejn għandna 67% tal-positive cases. South African variant kellna 5 każijiet li konfermajnihom u Brazilian issa pers li kellna dal-cluster issa tela għal 20 persuna li huwa pożittiv għal Brazilian variant. U Indian variant ma kellna l-ebda każ. Kristina Majra għal Net News.